L-MCAS għandu l-profil akkademiku l-istrutturi kollha neċessarji biex tagħmel auto-akkreditazzjoni. Dan id-dritt joħroġ minn avviż legali ippubblikat lura fl-2012. Din kienet ir-reazzjoni tal-Kulleġġ Malti għax-Xjenza u Teknoloġija għall-attakk feroċi tad-deputat nazzjonalista George Puliccino it-tnejn filgħaxija fil-Parlament. Puliccino prova jitfa' dubju jekk l-MCAS huwiex denju jagħti first degree u masters u għal dan il-President tal-Bord tal-Gvernaturi Silvio De Bono irreaġixxa hekk. Jiena nixtieq inserraħ ras kulħadd li l-MCAS huwa organizzazzjoni ippreparata immens, għandu quality assurance ippreparat u imħejji tajjeb ħafna u għal daqstant kull programmi li jkunu offriwt mill-MCAS tista' nofru mill-ewwel livell sas-sitt livell huma kollha programmi tal-aqwa kwalità li huma wkoll garantiti mill-quality assurance tagħna. Minkejja li l-MCAS m'għandix il-bżonn li tkun akkreditata minn istituzzjoni indipendenti biex fi kliem George Puliccino tkun kredibbli, xorta waħda tgħaddi minn awdittjar mill-Kummissjoni Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla li tinkludi wkoll esperti barranin. Fl-aħħar sessjoni ta' awdittjar l-MCAS marret tajjeb u r-rapport uffiċjali ta' dan għandu jkun ippubblikat fi żmien li ġej. Din hija prova oħra ta' kemm l-MCAS toffri korsijiet ta' kwalità. Silvio De Bono esprima id-dispjaċir tiegħu li minkejja dan kollu l-istituzzjoni iddaħlet f'argument politiku. Jiena nitlob illi l-MCAS ma jiżeffenx ballun politiku għaliex hija organizzazzjoni edukattiva, dinha ma fihiex partiti u għal daqstant nitlob illi kummenti bħal dawn ma naħsibx illi jagħmlu den la min jagħmilhom u anqas lejn min ikunu attakkati. Waqt konferenza tal-aħbarijiet imsejħa mill-MCAS stess, il-Ministru Everest Bartolo iddeskriva l-aġir ta' George Puliccino bħala infondat mingħajr skop u li juri nuqqas serju ta' informazzjoni bażika.